Knisja mimlija nies blu l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Miriam Spiteri da Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra ġiet iċċelebrata l-ħajja ta' Francis Zamid-Dimek. Fl-omelija, Monsignor Claude Portelli għalli Francis kien iġib il-ferħ kull fejn imur, għalli kien bniedem li dejjem fittex il-kompromess fil-ħajja politika u dak li għaqad u mhux li jifret, għalli Zamid-Dimek kellu passjoni enormi għal dak li hu sabiħ u l-kultura. Monsignor Portelli għalli Francis Zamid-Dimek kien ħabib li m'għamel distinzjoni ma' ħadd u dejjem ra kif jibni l-pontijiet man-nies. Sostna li għalih il-politika kienet impenn u servizz, għalli Francis ma kienx politikant imma politiku li jara li jkun għas-servizz tan-nies bilan li jkun għal-ġid komuni ta' kulħadd. Żied li Zamid-Dimek kien politiku nisrani li ħaddan livelli morali għolja ta' integrità u onesta f'kull kariga li okkupa. Monsignor Portelli għalli id-dover tal-politiċi u li jkunu ta' eżempju għal-poplu bil-mod li bih jgħixu l-vokazzjoni tagħhom ta' politiċi. Sostna li hemm bżonn li l-politika tkun lilin u l-fuq mill-partiġanizmu. Għalli madwar id-dinja n-nies huma mifnija bl-inġustizzji, il-gwerer u n-nuqqas ta' sens u għalhekk għalli l-messaġġ ta' tama jasal permezz tal-kelma talla li qal il-koll imsejħin inwasslu dan il-messaġġ. Monsignor Portelli temm l-omelija tiegħu billi irringrazzja lil Francis Zamid-Dimek li qal kien ħabib sinċir u dejjem lest joffri parir. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet Francis Zamid-Dimek, il-korteo funebri għadda minn quddiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.